Ġimgħa wara li aktar minn 500 sajjied ingħaqdu wara żewġ kooperattivi tas-sajd fi protesta kontra dik li sejħu bħala l-politika arroganti li qed jimxi biha l-Gvern, id-Dipartiment tas-Sajd organizza laqgħa għas-sajjieda. Il-laqgħa saret l-4 filgħodu f'Marsa Xlok. Fi kliem is-sajjieda, il-futur tas-sajd tat-ton huwa wieħed iswed. Meta jmorru jiddiskutu, ma jiddiskutux mal-Ewropa jew mal-ICCAT li Malta għandha 75 bastiment. Meddet wasal biex jispiċċa. Min fej ħarrabbuhom jien il-familja tiegħi, min fej ħankomplu ntjiebu l-għajxin tagħna aħna. Hemm ċerti sajjieda ħajibqgħu jaħdmu dawk it-38 mill-istaġun tat-ton, imma 38 l-oħra jiddispjaċini ngħid li għal sħabi li qatalhom rashom għad-dritt li ma jistgħux jaqbdu qasdik il-menu dawk iż-żewġ ħtiet li kien baqalhom. Qed jgħidilhom żarmaw. Il-Ministru fil-protesta li għamilna qal li ħajjevalwa il-proposti li għamlet l-kooperattiva u d-direttur l-lum ġi b'dawn ir-regoli, jaqranna dawn ir-regoli u qal li minn dakinhar sal-lum laqqas biss intaqgħu il-Ministru. Il-laqgħa kienet indirizzata mid-Direttur Ġenerali tas-Sajd Joe Caruana li konferma ma' One News illi diġà ttieħdet id-deċiżjoni illi joqsu bin-nofs in-numru tal-liċenzji tas-sajd tat-ton. B'kollox hawn 67 liċenzja. Jridu joħorġu liċenzja għal 38 longliner jew inkella 28 longliner u one personer għaliex għandu daqs one personer għandu daqs 10 longliner. Caruana konferma wkoll li l-Gvern għandu sa 12 ta' Jannar li ġej, 15 il-ġurnata oħra biex jinforma lill-Unjoni Ewropea bil-pjan tiegħu dwar it-ton. Iżda żewġ kooperattivi tas-sajd mhumiex sodisfatti bl-atteġġjament tal-Gvern. Mhux tal-li maħniex sodisfatti, tal-li ġie konfermat tajjeb illi dik l-evalwazzjoni li qal il-Ministru pubblikament fuq it-television qed issib qed issir xejn, ġie konfermat ma qed issir xejn. Illum ġejna hawnhekk ġew laqgħu is-sajjied hawnhekk tajjeb biex jgħidulhom x'inhi l-mannara kif ħajaqtawlhom rashom. Fuq it-ton mill-jidher ħadd ta' każ il-proposti tal-kooperattivi, ma nistax nifhem x'direzzjoni hemm għal dal-Ministeru. Mistoqsi x'inhu l-futur tas-sajjieda tat-ton Rejbu ġejja wieġeb hekk. Giljottina. Giljottina. Il-futur hu iswed giljottina. Il-laqgħa illi suppost kienet waħda ta' konsultazzjoni damet madwar satejn u f'ċerti ħinijiet kienet waħda mqalqla. Żviluppi ġodda brabta mal-ultimatum li d-deputat nazzjonalista Franco De Bono għamel lil Prim Ministru Lorenz Gonzi lejlet il-miliet. Il-protagonist f'dawn l-aħħar żviluppi huwa Herman Schiavone, persuna li qed jippreżenta ruħu bħala kandidat nazzjonalista l-elezzjoni ġenerali li jmiss fuq il-5 distret, l-istess distret li minnu jitla Franco De Bono. Nar il-ġimgħa De Bono żvela li d-deċiżjoni li tieħdet mis-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Paolo Borċolivier għamlitlu ħsara kbira f'saħħtu. Ftit sigħat wara sar magħruf li De Bono kienet jirreferi għall-allegazzjoni serja li saret minn Herman Schiavone fil-konfront tiegħu. Fl-2009 Schiavone kien allega li ittra anonima li nbatet dwaru fl-elezzjoni ġenerali tas-sena 2003 u li waslitu biex jirtira l-kandidatura tiegħu mal-Partit Nazzjonalista għal dik l-elezzjoni kienet intbatet minn Franco De Bono. De Bono mhux biss ċaħad dan iżda żied li din l-allegazzjoni qatt ma kienet investigata sew mill-Partit Nazzjonalista. L-4 filgħodu żviluppi ġodda dwar dan kollu. Bil-Partit Nazzjonalista joħroġ jiddikjara pubblikament li Herman Schiavone mhux kandidat tiegħu fuq il-5 distret u li minkejja li ġie mwissi biex ma jippreżentax ruħu bħala tali ma mexiex ma' din l-ordni. Fil-fatt Schiavone fil-paġna tiegħu fuq Facebook jippreżenta lilu nnifsu bħala kandidat tal-Partit Nazzjonalista b'ħafna dettalji u ritratti dwar attivitajiet organizzati minnu. Il-Partit Nazzjonalista ħassu koll il-ħtieġa li sentejn sħaħ wara l-allegazzjoni ta' Schiavone jgħid li għalih mhux aċċettabbli li ssir allegazzjoni serja fil-konfront ta' membru parlamentari tiegħu, bħal dik li Schiavone għamel fil-konfront ta' Franco De Bono u li iżda mbagħad ma tkunx sostanzjata. Fis-7 ta' Novembru lejliet il-vot ta' fiduċja fil-Gvern u ftit sigħat biss wara li Franco De Bono astina fil-mozzjoni dwar ir-riforma fit-trasport pubbliku, il-Partit Nazzjonalista kien ħareġ jikkundanna lil Manuel Delija tali wkoll qed jippreżenta ruħu bħala kandidat fuq l-istess distret li minnu jkun elett De Bono, minkejja li ma kienx approvat. Sorsi fid-Dar Ċentrali li tkellmu ma' One News qalu li qabel ma saru d-dikjarazzjonijiet ibsa fil-konfront ta' Herman Schiavone sar kuntatt miegħu minn persuni fil-Partit Nazzjonalista fejn intqal lilu biex ma jagħmel ebda reazzjoni għaliex dan kollu jagħmel parti minn negozjati li qed isiru mal-bankbencher Franco De Bono. Tarmak maqluħ, toroq sfrundati u bankin imkisra u xeni komuni ħafna fit-toroq Maltin u Għawċin f'dawn il-jiem.
toroq li mal-ewwel ħalba xita jsofru minn ħsarat enormi konsegwenza tal-istat ħażin li dawn tħallew fih matul dawn l-aħħar snin. Crew ta' One News żar numru ta' toroq fosthom fin-Naxxar, San Pawl il-Baħar u t-toroq tal-akkwati taż-żona industrijali ta' San Ġwan, toroq li jinsabu fi stat ħażin ħafna. Konsegwenza tal-istat diżastruż li dawn it-toroq jinsabu fih, numru ta' persuni matul dawn l-aħħar jiem sofrew minn diversi ħsarat fil-vetturi tagħhom. Bl-aktar ħsarat komuni jkunu dawk relatati mat-tajers tal-karozzi li biżrar li qed jinqala mill-uċuħ tat-toroq qed jispiċċaw imqattajn. 34 sena ilu seħħ il-qtil barbaru ta' Kerin Grech li kellha biss 15-il sena. Sallum il-ħatja għadhom ma nqabdux u l-familja tagħha baqgħu mingħajr ġustizzja. Kerin Grech kienet inqatlet kawża ta' splużjoni li seħħet minn pakkett bomba illi ntbagħat fid-dar tal-ġenituri tagħha f'San Ġwan nhar 28 ta' Diċembru 1977. Hija kienet fetħet il-pakkett illi kien indirizzat lil missiera għaliex ħasbitu rigal u mietet nofsija wara fl-isptar San Luqa kawża tal-ġrieħi li ġarbet. Fl-aħħar ta' Novembru tas-sena l-oħra, il-Prim Awla tal-Qorti Ċivili kienet sabet li d-delitt ta' Kerin kien wieħed ta' natura mediko-politika u ordnat li l-familja tal-Professur Grech tingħata aktar minn 400,000 euro f'kumpens. Il-Gvern b'deċiżjoni tal-Kabinett kien appella minn din is-sentenza għaliex qal li d-delitt kien għadu mhux solvut. Iżda f'April ta' din is-sena, il-Qorti Kostituzzjonali ċaħdet l-appell imressaq mill-Gvern u kkonfermat is-sentenza illi kienet tat il-Qorti Ċivili. Fost ċeni ta' diqa dubjużi u borra niżla, il-poplu tal-Korea ta' fuq tal-aħħar tislima lill-eks ħakkim tiegħu Kim Jong-il. Kummentarju b'ton ta' swit il-qalb, marċi funebri u nies jixeru f'espressjoni ta' diqa. Masses ta' soldati brasom baxxuta u ammonti kbar ta' nies jibku ħdejn xulxin waqt li l-karozza bit-tebut ta' Kim Jong-il għaddiet f'parata. Il-Korea ta' fuq huwa pajjiż ftit jewis maqtuħ mill-bqija tad-dinja li jaħbi l-atroċitajiet li jsiru fuq il-poplu, atroċitajiet li jitilgħu fil-wiċċ meta xi wħud jirnexxilhom jaħarbu. Iżda miljuni oħra għadhom maqbudin hemmhekk, ħafna minnhom imġela jibku lil mexxej Kim Jong-il.